L-ewwel round tal-elezzjoni parlamentari fi Franza qed jitqies bħala storiku. Il-partit tal-lemin estrem Rally Nazzjonali immexxi minn Marine Le Pen kiseb l-akbar ammont ta' voti 33%. Fit-tieni post tikklassifikat l-Alleanza Xellugija New Popular Front bi 28% waqt li l-partit ta' Emmanuel Macron li sejjaħ l-elezzjoni bikrija wara r-riżultat negattiv li kiseb fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew spiċċa fit-tielet post bi kważi 21% tal-voti. Dr. Charles Xwireb li segwi mill-qrib ix-xena Franċiża inkluż dik politika qal lil TVM News li dan ir-riżultat ma kienx sorpriża. Irrimarka dwar it-tentattivi mistennija f'dawn il-jiem biex il-partiti politiċi jippruvaw iwaqfu lill-lemin estrem milli jieħu t-tmexxija tal-gvern. Ix-xellug ċentru u ċentru dejjem jingħaqdu biex hekk jista' jkun ma jħallux il-lemin estrem. Waqt li l-Franċiżi se jivvutaw fit-tieni round tal-elezzjoni parlamentari nhar il-Ħadd li ġej biex jeleġġi l-Prim Ministru, mhumiex mistennija jiddeċiedu dwar min se jkun il-President li jmiss qabel 4 snin oħra. Fis-sistema politika Franċiża l-Prim Ministru jmexxi l-Assembleja Nazzjonali il-Parlament Franċiż waqt li l-President huwa il-kap tal-Istat. L-elezzjoni presidenzjali li jmiss hija skedata l-11 ta' April tal-2027. Bil-President Emmanuel Macron mhux se jkun eleġibbli li jerġa' jikkontesta hekk kif ma jistax jagħmel iktar minn 2 termini. Nar il-ħadd terġa' tirbaħ il-Partit tal-Le Pen x'se jsir? Isir dak li jgħidulu koabitazzjoni. Ġieli ġrat ma' Mitterrand ma' Chirac kien ġrat fl-modi, jiġifieri koabitazzjoni, jiġifieri jgħixu flimkien. Għandek President min-naħa ċentrista u għandek Prim Ministru estrem probabbli lemin. Issa kif jistgħu jgħixu daw? Il-Kostituzzjoni tagħti saħħa kbira lill-President. Fi Franza l-President huwa eżekuttiv ukoll. Dr. Xwireb esprima tħassib li koabitazzjoni bejn il-President Macron u l-lemin estrem tista' tnaqqas is-saħħa ta' Macron fil-fora tal-Unjoni Ewropea. X'jiġri jekk hu imur fl-Ewropa u jgħid li Franza temmen jew tixtieq jew tipproponi xi ħaġa meta jafu li l-Prim Ministru tal-pajjiż huwa lemin estrem, mela isu bħal tal-Ungerija, mela isu bħal tal-Italja. Dr. Xwireb jemmen li l-istil ta' tmexxija tal-Prim Ministru tal-Italja Giorgia Meloni jaf kellha influenza fuq 33% tal-votanti Franċiżi li għażlu l-lemin estrem. Fil-fatt fir-reazzjoni tagħha Meloni qalet li qed jitilfu l-impatt tagħhom it-tentattivi li jiddemonizzaw lil votanti tal-lemin estrem.